Il-Kunsill Lokali tal-Gżira ressaq żewġ kawżi separati fi sforz biex idawwar deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar fejn parti mill-ġnien pubbliku fi triq ix-xatt tal-Gżira se jispiċċja pompa tal-petrol. Dawn il-kawżi tresqu wara li s-sindku sar jaf li l-persuna li rifjuta l-appell kontra d-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar kien impjegat mill-istess awtorità. Joseph Borch li jmexxi tribunal għal reviżjoni tal-ambjent u l-ippjanar kien ċaħat l-appell tal-Kunsill kontra l-proġett f'Ġunju tal-2020, deċiżjoni li kienet ħalliet numru kbir ta' Gżirjani li huma kontra dan l-isfreġu diżappuntati. L-applikazzjoni qed timbotta l-qudiem proġett biex tiċċaqlaq pompa tal-petrol li bħalissa tinsab viċin il-pont ta' Manuel Island bl-Awtorità tal-Ippjanar tapprova l-proġett u tippermetti li triq titwessa. Ir-rilokazzjoni tal-pompa se twassal biż-żewġ siġar tal-ballut u siġra ta' żebbuġ jinqalgħu bil-kobor tal-istazzjon tal-petrol tiżdied minn 553 metru kwadru għal 660 metru kwadru. Sa dan it-tant qed isir appell biex ir-residenti tal-Gżira li opponu l-pjani tal-istazzjon tal-petrol jiffirmaw petizzjoni biex isemmaw leħinhom u jagħtu support għal pożizzjoni tal-Kunsill li jinsab maqut kontra dan l-isfreġu.